Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, grazzi lilkom muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. Hu til-eżis l-lum qegħdin nofru l-Quddiesa għal-Ruħ Ġorġ u Marija Żgħira. U l-Knisja llum qed tiċċelebra il-Festa tal-Madonna tal-Karmnu. Omna Marija meqjuma taħt dan it-titlu marbuta ma' post ġewwa l-Art Mqaddsa kif ukoll ma' ordni reliġjuż li huma magħrufin aktar għal ħajja kontemplattiva. U biex nitħejju tajjeb għal dan misteru li issa qegħdin niċċelebraw ejjew nitolbu maħfra l-mulej għal dawk id-drabi li fihom inqasni. Int li sirt bniedem bħalna u salvajtna, mulej ħnina. Int li mittalina fuq is-salib, Kristu ħnina. Int li ftaħtilna triq tas-sema, mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubitna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Għamil mulej li l-Verġni glorjuża Marija, Ommu Sultana tal-Karmelu, tidħol għalina qudiemek bit-talb qawwi tagħha u tibqa' dejjem tħarisna biex naslu għand dak li hu l-muntanja vera tagħna. Ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ktieb tas-Slatin. Elija tela fuq il-kuċċata tal-Karmel, inxteħed fl-art u qiegħed wiċċu bejn il-kubtieħ u qal lill-qaddej tiegħu: itla' u ħares lejn in-naħa tal-baħar. Dak tela ħares u qal: ma hemm xejn. Qallu: erġa' mur 7 darbiet, ma s-seba' darba qabad jgħajjad. Ara, hemm sħaba daqs keffa ta' id ta' raġel tiela mill-baħar. Qallu Elija: mur għajdlu lill-Aħab arma żwiemel u inżel qabel ma tilħqek ix-xita. Malli dan, is-sema swiet, qam ir-riħ u bdiet nieżla xita kbira. Il-kelma tal-mulej. Nimxu warajk kull fejn toħodna, Verġni Marija. Nimxu warajk kull fejn toħodna, Verġni Marija. Mulej, min jammar fid-dar tiegħek, min joqgħod fuq il-għolja Mqaddsa tiegħek. Nimxu warajk kull fejn toħodna, Verġni Marija. Min jgħix blaħtija u jagħmel it-tajjeb, min jgħid is-sewwa f'qalbu, min ma jqasqas bil-sinu, ma jagħmilx deni lil ġaru u ma jajjarx lill-ajru. Nimxu warajk kull fejn toħodna, Verġni Marija. Min ma jqis lill-bnedmin il-ħażin, imma iweġġaħ lil dawk li jibżgħu mill-mulej. Nimxu warajk kull fejn toħodna, Verġni Marija. Alleluja, alleluja. Ħinja dawk li jisimgħu il-kelma ta' Alla u jħarsuha. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelu skont San Ġwan. F'dak iż-żmien kien hemm wieqfa ħdejn is-salib ta' Ġesu ommu, oħt ommu Marija ta' Kleofa u Marija ta' Magdala. Mela kif Ġesu lemaħ lill-ommu u lid-dixxiplu li kien iħobb wieqaf fdeħ qal lill-ommu: mara, hemm hu ibnek. Imbagħad qal lid-dixxiplu: hemmi ommok. U minn dak il-ħin id-dixxiplu ħada għandu. Il-kelma tal-mulej. Hekk dal-Vanġelu qasir li għadna kemm qrajna ifakkarna f'mument deċiżiv tal-ħajja ta' Ġesu. Il-mument li fih
Ġesu qiegħed imut, ma' ġenbu ommu kif ukoll San Ġwan, id-dixxiplu l-maħbub, u Ġesu nistgħu ngħidu qed jirrikonoxxi il-preżenza tagħhom u qed jagħtihom ukoll missjoni. X'jgħidilhom? Jgħid lill-ommu mara hemm hu ibnek, imbagħad qal lid-dixxiplu hemm hi ommok. Issa d-dixxiplu Ġwanni hawnhekk qed jirrappreżenta lil kull wieħed waħda minnha, il-Knisja. Allura qed l-ewwel qabel kollox qed iddaħħalna fil-familja tiegħu Ġesu. Għax jekk Ġesu u t-tifel ta' Marija, mod awtomatiku aħna niġu ħutu. Aħna wkoll l-aħwa ta' Ġesu permezz tal-missier, permezz tal-magħmudija. U hawnhekk x'in qed jagħti dal-kmand Ġesu lid-dixxiplu qed jgħidlu ħares lejn Marija bħala ommok, mhux biss ħu ħsieba imma ħares lejha. U t-tfal x'jagħmlu? It-tfal meta jitwildu u jibdew jikbru, jibdew jaraw il-ġenituri tagħhom inkluża l-ommhom u l-oħrajn jimxu pereżempju u jippruvaw jimxu bħalhom. Jisemgħuhom jitkellmu u jippruvaw jitkellmu bħalhom. Jarawhom jieklu ċerta affarijiet, jipoġġuhom fħalqhom u jikluhom u oħrajn le. U jitalmu minnhom u bil-mod il-mod jibdew jagħmlu bħalhom. Jaraw l-oħrajn jaqraw u jikdbu u bil-mod il-mod jibdew jagħmlu bħalhom. U l-istess is-sejħa tagħna. Is-sejħa tagħna hi li nħarsu lejn din omna Marija u nitalmu minnha. Nistgħu ngħidu l-mumenti il-Madonna il-mudell per eċċellenza ta' kif aħna nistgħu narfu nagħmlu r-rieda tagħha fil-ħajja tagħna. Aktar ma nħarsu lejha, aktar ma nħarsu lejn ħajjitha kif ġabet ruħha, aktar nistgħu nitalmu kif aħna nintelqu f'idejn Alla biex titwettaq ir-rieda tiegħu fil-ħajja tagħna. Mill-banda l-oħra mbagħad hemm is-sejħa tal-omm, feqli lil mara hemm u ibnek. U l-ommijiet x'jagħmlu lejn uliedhom, l-ommijiet jieħdu ħsiebhom. Omna Marija kienet tagħmel dan mhux biss ma' Ġesu imma mal-oħrajn. Pereżempju għandek it-tix ta' Kana fejn innutat x'kien hemm bżonn, innutat li kien jonqoshom l-inbit u interveniet. U dak li għamlet f'din id-dinja omna Marija issa li telet is-sema għadha tagħmlu anke issa. Għalhekk din tagħtina l-kuraġġ biex meta nkunu f'xi diffikultà ma nibżgħux nitolbu lil Marija għax hi mis-sema tista' tgħinna, mis-sema tista' tkompli titlob lil Ġesu għalina. Mlek jew issa noqogħdu ftit fiskiet u nirrikonoxxu din ir-realtà oħra tal-ħajja tagħna. Il-verità li għandna l-omna Marija li qedem bħala mudell kif ukoll bħala għajnuna għalina fit-taqbida fil-mixja tagħna lejn is-sema. Fiskiet nitolbu fuq dan. Se nqum bil-wifqa u resqu t-talbit tagħna lill-missierna tas-sema. Tolbuk Missier Ħanina għall-Knisja għall-Papa l-isqifijiet tas-saċerdoti biex fuq l-eżempju ta' Omna Marija il-Knisja tkompli tagħti każ dejjem aktar lill-ulieda. Nitolbu. Tolbuk għalina l-koll Missier Ħanina aħna li qegħdin ngħixu l-ħajja nisranija fil-ħajja ta' kuljum. Għatina l-erf tiegħek u l-qawwa tiegħek biex inħarsu lejn Omna Marija u nitalmu minnha kif ukoll meta jkun hemm bżonn ma nibżgħu qatt nirrikorru għandha. Nitolbu. Resqulek Missier Ħanina il-Pellegrini kollha jiġi jżuru dan is-santwarju b'devozzjoni lejn Omna Marija. Kun magħhom int u għatihom il-wens li jkunu jfittxu. Nitolbu. U issa fiskiet jew resqu talbina il-missierna tas-sema.
Nitolbu dan kollu bi Kristu Sidna. Jitolbuti bis-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Ħtiġijiet tagħna u ta' Knisja Mqaddsa kollha tiegħu. Bil-qima kollha nofrulek mulej dawn id-doni fit-tifkira solenni tal-Verġni Mqaddsa Marija biex waqt li nsiru nixbħuha fl-imħabba tagħha għal qadi tiegħek jistħoqilna nissieħbu għal dejjem aktar fil-qrib fl-opri tal-fidwa. Bi Kristu Sidna, il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżżuħħar lil mulej Alla tagħna. Sewa u xieraq tas-sew mulej Missier Quddiesa Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kull imkien irroddulek ħajr u nfaħruk u nberkuk u nxandru l-kobor tiegħek fit-tifkira tal-Verġni Mqaddsa Marija Omm il-Karmelu. Ilaqqet il-kelma tiegħek u ħarsitha f'qalba, marbuta b'mod tal-għaġeb mal-misteru tal-fidwa, issiltet fit-talb mal-apostli tistenna l-miġja tal-Ispirtu Santu. Bħala l-Omm spiritwali tal-bnedmin kollha, tieħu ħsieb l-imħabba ta' Omm, il-kotra ta' wlieda, u hi sinjal ta' faraġ u ta' tama żgura fit-triqna lejn is-sema sa ma naslu għall-glorja tas-sebħ tiegħek. Fija bħala eżempju l-aktar safi u perfett, nikkontemplaw bil-ferħ dak li nixtiequ u nittamaw li nkunu fil-Knisja tiegħek. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha, infaħruk u f'ferħ kbir intennulek. Quddies, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smawiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-ola tas-smawiet. Quddies tas-sew int mulej inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobb sradd il-ħajr qasam tal id-dixxiepli tiegħu u qal ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalġ reġrat il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu qal ħudu jxorbu minnu l-kol għax dan huwa l-kalġ ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-nubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Nħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-feħl qawmin tiegħek nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu,
Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kaġ tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqdu. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, li jiena nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaq fl-imħabba, flimkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar f'ruħ George u Marija Zara. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għatlilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqaddsa u Alla Marija, żewġa Giuseppi, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħix fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu Ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kol ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Immexxija mill-istess Spiritu li mexxa lil Ġesu, ejjew nitolbu t-talba li hu stess għallimna. Missierna fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikoll li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubitna, bħalma naħfru il-minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna fid-deni. Ħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midrub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom islim nagħtikom islim tiegħi. La tħares lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li int trid fija, int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla, tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubit tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf Talla, danu li jneħħi d-nubit tad-dinja. Ħen jien dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Li ġtiet ħoltat is-saqaf tiegħi, żdejt bis kelma waħda ruħi tkun infejn. Il-ġisem ta' Kristu.
Nitolbu. U Alla missier tagħna, it-qarbina li għamilna bil-ġisem u d-dem għażiż ta' ibnek, i grazzja kbira tal-imħabba tiegħek għalina, lina li konsagrajna ruħa l-qaddi tal-Verġni Marija, twettaqna u twassalna biex inkunu nixbħuha fil-virtujiet tagħha. Bi Kristu Sidna, il-mulej magħkom. U iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.